poplu uniku, poplu li kapaċi jola il-fuq minn kwalinkwa differenza, jingħaqad spalla ma spalla biex jibqa' joss dak il-valur li tawna ommijietna u missirijietna, il-valur ta' jiena jimpurtani minnek. Wara aktar minn 12 sija ta' ġbir ta' fondi, l-edizzjoni tal-Istrina sarfet f'ġabra rekord ta' ftit aktar minn 6,50,000 euro. Donazzjoni li fi kliem il-President Mary Louise Coliro Preka tikkonferma li l-poplu Malti huwa wieħed uniku li jaf jingħaqad u jibqa' joss il-valur tas-solidarjetà. Bit-tema jien l-Istrina tul il-manifestazzjoni ta' solidarjetà annwali l-Istrina 2017 inġabret is-somma ta' madwar 6,50,000 euro, somma rekord u żieda ta' kważi 500,000 euro mis-somma miġbura s-sena li għaddiet. Ras għal ras kull Malti u Maltija ta' aktar minn 13,000 euro għall-Istrina ta' din is-sena. Is-somma miġbura tinkludi l-flus miġbura fatt ġmielu ta' attivitajiet ta' ġbir ta' fondi għall-Istrina li ttellaw matul is-sena. Id-donazzjonijiet li nataw bit-telefon u l-SMSs, il-pledges ta' aktar minn 300 euro li saru tul ix-xandira u l-flus li nataw minn dawk li marru fil-kumpless sportiv Kirkop biex jagħtu personalment id-donazzjonijiet tagħhom. Fost dawn kien hemm mijiet ta' kumpaniji li kif saret it-tradizzjoni bagħtu lil ħaddiema jew l-uffiċjali tagħhom biex jagħtu donazzjoni f'isem l-entità. Matul il-maratona li xxandret fuq l-istazzjonijiet kollha televiżivi fosthom One TV, ix-xandru bosta stejjer ta' familji li matul is-sena sabu spalla mill-Malta Community Chest Fund wara saram li ħabtu wiċċu miegħu membru fil-familja tagħhom b'mod partikolari tfal li mardu bil-marda kiefra tal-kanċer.